Clayton Bartolo jgħid li m'għandu l-ebda problema jurina r-records tal-mobile iżda meta pressat biex jagħmel dan ħarabna u baqa' sejjer għall karozza tiegħu. Dan kollu seħħet tlieta filgħaxija meta Net News kien qed jistaqsi dwar l-istorja esklusiva li żvela dan l-istazzjon u li qatt ma ġiet miċħuda. Il-fatt li Keach Kembri reġa' qiegħed attiv bil-mobile tiegħu u der live fuq application li tibgħat il-messaġġi b'mod sigriet, magħrufa bħala Signal. F'din l-aħbar li ħarġet jumejn ilu, Net News kien ippubblika wkoll provi illi juru kif Xkembri reġa' qiegħed attiv fuq Signal u fl-istess ħin deru attivi anke numru ta' deputati oħrajn, eżatt kif spiċċat l-ewwel laqgħa tal-Grupp Parlamentari Laburista mmexxija minn Robert Abela. Fuq Signal der attiv fost oħrajn anke d-deputat Laburista Clayton Bartolo li issa ġie promoss mill-Prim Ministru. Kif tafu intom il-ħatrit fil-Kabinet huma prerogattiva tal-Prim Ministru. Nistenna li hu jkun qed iħabbar iktar dettalji fil-ħin opportuni li jkun qed jaraw. Issa li għaddew jumejn minn mindu żvelajna din l-istorja anke l-Pulizija baqgħu fi skiet totali. Kien dan l-istazzjon illi it-tnejn bil-lejl irrapporta kif reġa' ġie attivat in-numru ċellulari tal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat, Keach Kembri, linja tal-mobile illi tinsab f'nofs kontroversja sħiħa minħabba li l-Pulizija wara dawn il-ġimgħat kollha għadhom ma investigawx il-kontenut tal-messaġġi u t-telefonati li saru bejnu u bejn dawk li huma kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.